Il-qorti kriminali ħelset lil Frederick Azzopardi minn kull ħtija u pena brabta ma' akkużi kriminali li sarulu brabta ma' xogħlijiet li kienu saru f'witt irda fil-limiti ta' Ħażebbuġ meta kien il-kap eżekuttiv tal-Infrastructure Malta. Huwa kien ġie akkużat li kiser il-liġijiet tal-ħarsin tal-ambjent fl-2020 meta allegatament ma mexix ma' ordni ta' waqfien u ta' konformità maħruġa mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA brabta ma' xogħol li kien qed isir biex tiġi rinfurzata triq f'żona rurali. Fuq il-medja soċjali wara s-sentenza Frederick Azzopardi kummenta li sewwa rebaħ. Waqal il-qorti konfermat li qatt ma kellu jiġi mixli b'mod kriminali brabta ma' xogħlijiet ta' Infrastructure Malta fuq irda meta din intervjeniet fuq ordni tal-Pulizija biex tirranġa triq li kienet sfrundat. L-istess meta sussegwentement b'konsultazzjoni mal-ERA l-Infrastructure Malta neħħiet il-quħantik li kien sar illegalment u li kien qed jimblokka l-wied sabiex l-ilma tan-nixxija jerġa' jgħaddi fil-mogħdija naturali tiegħu. L-Inġinier Azzopardi qal li l-qorti xejnet it-tentattivi ta' ċerti individwi li ppersistew biex isalbu lill-eks kollegi tiegħu u lilu talli jagħmlu dmirhom b'rispons għal riskju għas-sikurezza pubblika. Huwa rrimarka li d-deċiżjoni tal-qorti tikkonferma li jekk jaġixxu b'mod responsabbli fl-aħjar interess pubbliku, l-uffiċjali pubbliċi jistgħu jserħu rashom. Huwa saħaq li x-xogħlijiet li saru f'witt irda fl-aħħar mill-aħħar ikkontribwew għal ambjent aħjar.